Il-post naturali li fih jitrabbew it-tfal huwa dak fil-familja tagħhom u kemm jista' jkun irridu niżguraw li l-familji tagħna ikollhom il-wens ta' servizzi li jgħinuhom irabbu tfal b'mod pożittiv biex bekk nevitaw li jkollna noħorġu tfal mid-dar. Dan sostnieh il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia meta fil-Parlament kompla jiddibatti it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi dwar il-protezzjoni ta' tfal u ħarsien alternattiv. Waqt li jirrikonċilja liġijiet eżistenti fosthom lat dwar it-tfal u żgħażagħ, lat dwar il-foster care u regolamenti dwar l-allokazzjoni tal-minuri, l-abbozz jindirizza n-nuqqasijiet eżistenti b'numru ta' inizjattivi imsejsa fuq l-interess ħolistiku tat-tfal. Fost l-iktar bidliet importanti hemm dik li l-care order tingħata mill-qrati u mhux iżjed bl-approvazzjoni tal-Ministru responsabbli. Din kienet meqjusa bħala liġi arkajka li ma tagħmel ebda sens fis-soċjetà tal-lum. One News tkellem mal-avukat Beryl Buttigieg li ħadmet fuq dan l-abbozz u spjegat għaliex kienet meħtieġa din il-bidla. Għaliex il-Ministru ma jkunx involut fil-każ, allura kien qed jiġi sempliċement rubber stamp isma' il-parir għandu joħroġ care order, tajt għamilt it-timbru tiegħi u daqshekk. Issa hawnhekk il-qorti għandek ħadkun involuta fil-każ għax ħadkun qed tisma' l-provi, ħadkun qed tisma' t-tifel ukoll dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti fil-fatt waħda mill-bidliet li ħassejna kellha ssir kien preċiżament dan il-punt. Permezz tal-liġi l-ġdida se jinħattar ukoll direttur għall protezzjoni tat-tfal biex flimkien ma' tim ta' ħaddiema soċjali jinvestigaw kull allegat abbuż li jidħol għandhom u fi żmien 5 ijiem jiddeċiedu x'azzjoni għandha tittieħed. B'hekk kif spjegat l-avukat Buttigieg qabel tingħata care order jiġu evalwati numru ta' miżuri oħra. L-idea tagħhom huma illi minflok joħroġ care order mill-ewwel fejn ittieħdu tfal minn mal-familja, ħanpruvaw nippromuovu u insaħħu is-sistema li diġà hemm preżenti bħalissa, imma ħanipruvaw insaħħuha billi joħorġu ordnijiet oħrajn bħal pereżempju ta' supervizjoni, ta' training u diversi ordnijiet oħrajn biex kemm jista' jkun ngħinu l-familja ħalli it-tifel jew it-tifla skont il-każ jibqa' fil-familja mal-ġenituri naturali u mal-familja naturali tiegħu. B'hekk se tiġi eliminata anomalija li kienet toħnoq il-proċess hekk kif bis-sistema preżenti l-Aġenzija Appoġġ trid tinvestiga l-każ u fl-istess ħin tgħin lill-ġenituri. Naturalment bosta kienu jsibuha diffiċli jikkoperaw ma' min għandu is-seta' joħdulhom it-tfal. B'hekk il-kariga proposta tad-Direttur għall protezzjoni tat-tfal qed tkun meqjusa bħala tragward importanti. Kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, l-abbozz jaħseb ukoll twaqqif ta' aġenzija għall-adozzjoni u fostering li taħt il-kappa tagħha ser ikollha r-responsabbiltà tal-ħarsien tat-tfal barra mid-dar u l-aċċess taħt supervizjoni. L-abbozz jirrikonoxxi wkoll id-djar residenzjali tat-tfal u jirregolhom.